Il-kumpless edukattiv li hemm fil-qalba tar-Raba Għawdex huwa l-uniku tax-xorta fil-pajjiż għaliex jinkludi ċentru għal ħarsien tat-tfal, kindergarten, skola primarja, skola medja, skola sekondarja u sixth form. L-iskola primarja hija ġdida f'Jamanta u ser tilqa' l-ewwel darba lill-edukaturi u l-istudenti il-ġimgħa d-dieħla. Din l-iskola ħadet post l-iskola primarja l-antika tal-Vajrinġa illi kellha madwar 170 sena. L-iskola l-ġdida għandha 16 klassi għall-edukazzjoni primarja u 10 klassijiet għall-kindergarten. Hemm ukoll klassijiet għal suġġetti partikulari fosthom għat-tagħlim tax-xjenza, tat-teknoloġija tal-informazzjoni u tal-arti. L-iskola primarja u l-kindergarten flimkien kapaċi jilqgħu ma' 650 tifel u tifla. Mifruxa fuq 8,000 metru kwadru, l-iskola primarja tinkludi wkoll ċentru għal ħarsien tat-tfal u bosta faċilitajiet sportivi. L-iskavaru l-bini saru taħt għajnejn arkeologi u fdalijiet arkeoloġiċi li nstabu ġew preservati u llum jinsabu f'ċentru ta' interpretazzjoni arkeoloġika li nbela bħala parti mill-iskola. Dan il-proġett kien jinkludi tkabbiru l-immodernizzar tal-iskola medja li hemm parti mill-istess kumpless. Għal-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima dan il-proġett huwa parti mill-investiment infrastrutturali bla preċedent li qed isir fis-settur edukattiv. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li dan l-ambjent bil-isbaħ li sar jilqa' l-tfal tal-Belt Victoria isegwi ir-rinnovar estensiv li sar fl-iskola tan-Nadur u titjib ieħor li sar matul is-sajf fatta skejjel f'Għawdex. Il-Ministru Camilleri ħabbar li matul is-sena li ġejja mal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada se jsir manutenzjoni u titjib ta' żewġ skejjel primarji oħra ta' Żebbuġ u ta' Kerċem.